Jidher li l-Ministri tal-Gvern Laburista nataw istruzzjonijiet biex idoqqu kantalina waħda fid-diviża tagħhom għal fatt li Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri ma xeċ fil-qorti f'kawża ta' libel li fetaħu stess. Fost l-oħrajn, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici li qal li jaqbel mal-pariri li nata Keith Schembri biex jaħrab mill-mistoqsijiet tal-avukat Jason Azzopardi fisem id-Deputat Nazzjonalista Simon Busuttil. Mux tal-li jek, tal-li Chief of Staff ta' Muscat għażel li jirtira il-libell innifsu. Missoqsi minn Net News dwar l-attitudni ta' Keith Schembri, Owen Bonnici qal li jaqbel mal-pożizzjoni li l-avukati ta' Schembri tawħ. Madankollu ħarab mill-li wieġeb għaliex il-Chief of Staff tal-Prim Ministru ma għażilx li jirrepeti l-istess qarija darbtejn fil-kawża tal-libell u fl-inkjesta li għadha kif infetħet. Fl-inkjesta ħajt il-verità. Għaliex il-verità ma repetijiex nar il-film li għaddewa meta kien hemm dal-libel. Kifet naħseb il-parir legali, jiena qed nitkellem issa legalment mill-ottika legali li tawħ l-avukati lil Sur Schembri huwa fil-fema tiegħi fondat huwa parir li jagħmel sens. Ma temmix li kellu jirrepeti l-verità li ġaqt jgħid il-verità fl-inkjesta. Qed titfalek l-infħalli. Qed taqbel mal-pożizzjoni ta' Schembri. Iva, ġifieri. Minnaħa l-oħra l-Ministru Bonnici qal li għandu fiduċja sħiħa fid-deċiżjonijiet tal-ġudikatura. Madankollu ma kienx komdu jikkummenta dwar il-fatt li l-maġistrat waqt il-kawża tal-libell insista ma Keith Schembri biex iwieġeb, iżda Chief of Staff tal-Prim Ministru baqa' xorta ma weġibx. Jiena mhux se nikkummenta fuq membri tal-ġudikatura. Net News fakkar li l-Ministru tal-Ġustizzja f'okkażjonijiet differenti fl-aħħar snin meta membri oħra fil-Partit Laburista irriżenjaw jew intalbu jirriżenjaw għal xi ħaġa ferm iżgħar. Bħal fil-każ ta' Anġlu Farrugia li tneħħa minn deputat mexxej Laburista meta għadda kumment dwar il-ġudikatura. Iżda f'dan il-każ ta' 17 Black li l-leminija ta' Muscat baqa' għaddej minkejja l-isfida lil maġistrat u baqa' ma weġibx il-mistoqsijiet li sarulu. Dwar dan kollu, il-Ministru Owen Bonnici nħeba wara l-ispjegazzjoni li ta' Keith Schembri. Sur Schembri ta' spjegazzjoni dettaljata fejn hu qal li hemm inkjesta għaddejja rigwardanti soċjetà 17 Black illi hu ħajwieġeb id-domandi fiha qed nikkwota lilu x'ina ma nkunx naf l-inkjesta x'ikun qed jiġri fiha. Il-Ministru Owen Bonnici qrib sew tal-Prim Ministru Joseph Muscat tantu hekk li kien wieħed mill-ftit magħżula minn Muscat biex jara r-rapport sieħ tal-inkjesta Grant li sissa għadu qed jinżamm moħbi anke mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija.